L-awtoritajiet tal-Kulleġġ ta' Sant'Uwistin ikkundannaw u ċaħdu l-istqarrija li ħarġet il-Union tal-Edukaturi Professjonali l-UPE il-ġimgħa. F'din l-istqarrija firmata mill-kap eżekuttiv Graham Sansone, il-Union batet filmat lill-kmamar tal-aħbarijiet kollha fejn allegat kif din l-iskola sekondarja mexxija mill-Patrijiet Agostinjani mhix qed timxi mal-miżuri tal-awtoritajiet tas-saħħa għax skont il-Union faqgħu il-babil. Iżda din l-istqarrija qajmet furur fost il-komunità Agostinjana. F'reazzjoni mibgħuta lil dan l-istazzjon l-awtoritajiet tal-kulleġġ qalu li l-filmat ippubblikat mill-Union ma jimlix l-iskrin kollu imma l-parti tan-nofs biss, għalhekk minħabba ċokon ta' dak li jidher fuq l-iskrin kollox jidher żgħir u jagħtik l-impressjoni li kulħadd qiegħed ġo xulxin. Għalulna li huwa video meħud mill-bogħod u minn angolatura partikolari u jekk wieħed jerġa' jara l-filmat b'attenzjoni jista' jinnota li t-tfal kienu resqilhom van b'mod ordnat u bid-distanza. L-istqarrija tal-UPE ġabet rabja wkoll fost l-alliema u l-ġenituri tal-istudenti li attendu f'din l-iskola li f'kummenti fuq Facebook faħru l-organizzazzjoni ta' din l-iskola brabta mal-imxija. Waħda mill-alliema kitbet aħbar falsa. Il-Union messhom ivverifikaw qabel ma ppubblikaw xi ħaġa hekk. Brabja alliema oħra qalet nitlob lil dawk li jissejħu professjonisti u li skontom huma l-vuċi tagħna edukaturi fil-UPE biex qabel ma jtellgħu informazzjoni jitkixfu sew x'inhi l-verità. Ħudu paċenzja u tkunux il-vuċi tiegħi. Jiena LSC fil-Kulleġġ Sant'Uwistin u kburija immens. Minn barra li jiena LSC nitkellem ukoll bħala li tibgħat lil bina f'dan il-kulleġġ. Ġenitur ieħor kitbet jien nirringrazzja lil din l-iskola tal-ħidma tagħha kontinwa s-saħħa ta' wliedna u dan araħ kuljum bajnejja u mhux f'video angolat b'tali mod kif iridu li jidhru l-affarijiet. Ma dawn inaqdu għexieren tal-liema u ġenituri oħra li l-koll kellhom reazzjoni ta' rabja għal din il-Union. F'ritratti li batu lil dan l-istazzjon l-awtorità tal-kulleġġ qalu li dawn juru biċ-ċar kif ikunu organizzati l-istudenti għatluq tagħhom mill-iskola b'distanza bejniethom b'dera realistika u ħafna aħjar mill-impressjoni eseġerata li jagħti il-filmat.